Qari mill-iskrittura qazza meħud mill-epistola tal-Apostlu Pawlu lir-Rumani. Ħanaqraw minn kapitlu 1 nibdew minn vers 14 sa 25. Fejn Pawlu jgħidilek: jiena obbligat sew lejn il-Griegi u kemm lejn il-Barbari, sew lejn l-orrief u kemm lejn dawk li mhumiex orrief. Għalhekk, daqskemm jiġi minni jiena lest inxanda l-Evanġelu lilkom li qegħdin Ruma wkoll. Għax jien ma nistħix mill-Evanġelu ta' Kristu. Għax huwa l-qawwa Alla għas-salvazzjoni ta' kull min jemmen, l-ewwel tal-Ludi u tal-Griegi wkoll. Għax fih jidher il-ħaq jew il-ġustizzja t'Alla, ġifieri huwa l-mod kif Alla jagħmilna sewwa miegħu. Fih jidher il-ġustizzja t'Alla minn fidi għal fidi, bħal mu miktub il-ġust jgħix bil-fidi. Għax il-għadab t'Alla jidher mis-sema kontra kull ħażen u deni tal-bnedmin li jżommu s-sewwa fid-deni. Għax dak li jista' jkun magħruf f'Alla jidher fihom, għax Alla urjulhom. Għax il-ħwejjeġ li ma jidhrux tiegħu is-seta eterna tiegħu u d-divinità billi kienu sa mill-bidu tal-ħolqien tad-dinja magħrufin mill-ħwejjeġ li saru jidhru ċari. Għalhekk m'għandhomx skuża. Għaliex meta għarfu l-Alla ma glorifikawx bħala Alla. U lanqas ma raddewlu ħajr ma saru firħa fi ħsibijietom u qalbhom bla den iddalmet. Filwaqt li riduha ta' orrif saru boloħ u bidlu l-glorja t'Alla li ma jitħassarx fi xbija magħmula bħala bniedem li jitħassar u ta' tjur u ta' bejjem berba' saqajn u ta' bejjem li jitkaxkru. Għalhekk Alla wkoll telaqhom għal faħx fi xewqat ħżiena tal-istess qalbhom biex jagħmlu għajb lil ġisimhom bejniethom. Huma li bidlu il-sewwa jew il-verità t'Alla f'gidba u qiegħu dew il-ħlieqa iżjed mill-ħallieq li huwa mbierek għal dejjem. Amen. Tajb mela għandek raġel tal-affar tiegħu illi fid-daqgħu l-ħin ċorma nies jattakkawlu d-dar u jaħbtulu għat-tfal, jistuprawlu l-mara u jagħmlu dawn l-arrokażijiet kollha. Kif taħsbu li jibqa' dak il-bniedem? Forsi jibqa' kalm? Ma naħsibx. Jibqa' kalm jekk ikun tal-irħam. Mikkota d-demmu l-laħam li għandu emozzjonijiet u jħoss u jimpurtaħ mis-sewwa. Ovvjament il-reazzjoni ta' dak ir-raġel se tkun waħda madba. Se jkun inkorlat u jfittex jieħu azzjoni biex isewwi dik il-ħsara li tkun qiegħda ssir. Illum imissna nitkellmu dwar l-għadab t'Alla jew ir-rabja t'Alla. Forsi għal xi ħud hija skandlu. Però anke fl-ewwel qari tagħna dalgħodu 3 darbiet issemma l-għadab t'Alla, 3 darbiet għoddejthom. U issa Pawlu wkoll jgħid li l-għadab t'Alla jidher mis-sema kontra kull ħażen u deni tal-bnedmin. Hija realtà li mhux kulħadd iħossha jew jinduna biha, però l-Iskrittura taċċertana illi Alla qaddis huwa ċertament provokat u m'għaddab minħabba il-tostaġni, l-ingratitudni, is-supervja, l-gburija, id-diżubbidjenza ġenerali illi aħna bnedmin maħluqin fuq xbija tiegħu, illi maħluqin biex narfuh, nonorawh, inħobbuh u ngawduh, qegħdin nagħmlu l-kontra. U allura l-għadab t'Alla, ir-rabja jew il-korla t'Alla tixraq il-Alla il għaliex Alla jistmer u jobod intensivament kull dnub f'kull għamla tiegħu. Id-dinja tagħna hija misħuta u Alla bil-modi provvidenzjali tiegħu il-ħin kollu qiegħed jurina kemm għandu dispjaċir qawwi kontrina il-bnedmin.
illi ħadnija kontra tiegħu, illi aħna tradituri tiegħu, illi aħna midajja tiegħu. Flok ma għarafnieh, Pawli jgħid hawnhekk illi il-bnedmin bidlu l-glorja tal-Alla li ma jitħassarx fi xbija magħmula bħal bniedem li jitħassar. U l-idolatrija vera meta bniedem jonqox zokk ta' siġra jew jifforma xbija biex jinxteħed qudiema, propjament qed jgħid jiena ma rridx naf balla l-imbierek, il-ħallieq tas-sema u l-ard. Ovvjament, baġir ingrat bħal dan Alla ċertament mhux biss huwa provokat imma għandu jkun provokat u l-Iskrittura taċċertana li dan huwa il-każ. Ovvjament, meta l-Iskrittura tiddeskrivina kif inhu Alla. Tajjeb, m'hemm ebda mistoqsija aktar importanti minn hekk, nkunu nafu kif inhu Alla. U għalhekk qegħdin nażlu dawn l-attributi li xi ftit jew qatt ma nsemmuhom bejnietna fil-konverzazzjonijiet. Nafu persważi li Alla huwa ħanin, u Alla jħobb, u Alla huwa tajjeb, però illi Alla huwa ma'addab, u allura rridu nifhmu illi meta l-Iskrittura tuża dan il-lingwaġġ ta' għadab, ta' korla, ta' rabja, falla, dana biex aħna nifhmu. Tajjeb, Alla għandu affezzjonijiet u sentimenti, aħna li maħnu fuq xbija tiegħu mimlijin affezzjonijiet vera, inħossuna mod ieħor, illum mod. Alla però il-rabja tiegħu mhix kapriċjuża. Ħafna drabi meta aħna nirrabjaw fuq Merija vera, mbagħad fuq xi ħaġa li suppost għandna nkunu mqanqlin nibqgħu kalmi bħas-siċċa. Ir-rabja tal-Alla hija ġusta, ir-rabja tal-Alla hija f'waqta, ir-rabja tal-Alla hija skont il-dusija tiegħu. Tajjeb? U allura rridu neskludu mill-konċetti tagħna dwar Alla, tajjeb, kull korruzzjoni jew taqlib fil-karattru tiegħu dak il-korruzzjoni li naraw fina nfusna. Meta nirrabjaw ħafna drabi ma jkunx raġun. Fatti Ġesu jgħid li min jirrabja għal ħuħ mingħajr raġuni jkun ħaqqu in-nar tal-infern. Hija daqshekk serja. Però r-rabja tal-Alla hija ġusta. L-għadab divin huwa d-dispjaċir għad-dis tiegħu u għall-avversità kontinwa ta' Alla lejn midinbin minħabba il-diżubbidjenza tagħhom. Nahum, wieħed mill-profeti żgħar il-kodba tagħhom huma osra. Jibda il-profezija tiegħu billi jgħid il-mulej huwa Alla għajjur, dirajni l-15 ilux vera. Il-mulej huwa għajjur u jitħallas. Il-mulej jitħallas u mimli għadab. Il-mulej jitħallas mill-avversarju tiegħu u l-għadab jerfa għall-avversarji tiegħu. Alla iħobb kull ma huwa sewwa u tajjeb. U allura la darba u hekk ukoll bil-fors irid jirreaġixxi kontra dak kollu li jopponi il-rieda dikjarata tiegħu, dak kollu li huwa oppost għalih. Tajjeb, u allura l-għadab tal-Alla, il-korla tal-Alla hija abbinata nifhmu aħjar jekk nifhmu wkoll li Alla huwa ġust u qaddis. Allura ġust u qaddis. Forsi niddejqu ftit nitkellmu dwar ir-rabja tal-Alla. Tajjeb, però x'in taħseb ftit tibda tinduna kemm għandna għalfejn irroddulu ħajl l-Alla. Anke fit-talb tagħna nirringrazzjawh illi hu attwalment jirrabja kontra kull tip ta' ħażen. Ġew immaġinaw kieku Alla jibqa' passiv, ma jagħmel xejn, ma jindaħal xejn, iħalli l-ħażen għaddej, tajjeb, infatti l-infidili ħafna drabi jikkritika bl-arroganza kollha tagħhom jikkritikaw il-Alla u jgħidu kif iħalli l-ħażen għaddej. Tajjeb, Alla mhuwiex li qed iħalli l-ħażen għaddej. Infatti
Infatti l-għadab tiegħu huwa muri kontinwament fost l-umanità minħabba l-ħażen tagħhom. U Alla wkoll iddikjara illi għad jiġi jum meta l-ħażen tal-bnedmin jinqered għal kollox darba għal dejjem. L-idea li Alla huwa m'għaddab minħabba d-dnub għandu jispira fina ringrazzjament u tifħil l-Alla. Infatti, meta għallina għedin nistudjaw l-Apokalissi flimkien, tajjeb, meta tindaq il-seba trumbetta, tajjeb, fil-Revelazzjoni 11, vers 17, araw x'jgħid. L-24 xieħ fis-sema jinxteħtu qudiem Alla fuq it-tronet u jgħidu niżżuk ħajr u mulej Alla li tista' kollox li jintu kont u tkun għax ħadd fidejk is-seta kbira tiegħek u salt ngħid. U għadbu l-ġnus u ġie għadbek u waqt il-mejtin biex isir ħaq minnhom u biex tagħti ħlas l-għaddejja tiegħek il-profeti. Ġie għadbek. Qegħdin ringrazzjaw il-Alla, qegħdin imuh il-għax qegħdin jarfu li fl-aħħar mill-aħħar l-għadab vendikattiv tal-Alla, tajjeb, illi wassal allura għal ħaq, għal ġudizzju ta' kull bniedem finalment ġie. Meqjus waħdu l-għadab tal-Alla inissel fina biża' u waħx. Jekk aħna nirrispettaw l-Iskrittura u noħduha kif inhi, suppost għandna nitqanqlu meta narfu illi Alla ta' bilħaq mhuwiex bħalli kieku dawar wiċċu lem u jħallina nagħmlu li rridu u li fetlilna il għaliex ħallina rajna fidejna. Le Alla huwa involut fostna, jaf minn xi aħna għaddejjin u ir-reazzjoni tiegħu mhix waħda pożittiva. Kontra dawk kollha li huma fin-nuqqas tandiema Alla jibqa' m'għaddab magħhom. U ma jistax ma jkunx hekk il għaliex Alla jobgħod id-dnub. Alla li jitaxxa fid-dnub u jħallih bħalli kieku mhu xejn, dak Alla ma jkunx ħaqqu l-qima tagħna. U Alla korrott, u Alla li għalih m'hemm ebda differenza bejn tajjeb u l-ħażin, jgħaddi kollox. Dak mhux Alla l-veru. Dak mhux Alla l-ħaj. It-tali Alla ma jkunx dejnu tal-qima tagħna għaliex id-dnub ħaqqu ikun oppost u mibgħud. U Alla jobgħod id-dnub mibeda perfetta. Alla ma jistax iħobb it-tajjeb mingħajr ma jopponi id-dnub. Fl-aħħar mill-aħħar id-dnub m'għandux ikun. Id-dnub hija assurdità. Jekk jew la darba kollox jiddependi minn Alla li huwa s-sors ta' kull eżistenza, il-ħallieq tas-sema u l-art, tajjeb, illi toħodha kontra dak Alla hija assurdità. Ma tagħmel sens. U allura id-dnub ta' bilħaq m'għandux ikun u huwa virtu. Hija xi ħaġa tajba meta wieħed jipprotesta kontra d-dnub. Jien nipprotesta kontra d-dnub meta nara fejn naf jiena. Xi serqa jew xi inġustizzja qiegħda ssir ma nibqax bħalli magħluq u intom l-istess. U Alla bil-mod perfett tiegħu jipprotesta l-aħjar kontra d-dnub. Għaliex dak id-dnub hija viltà, hija tradiment kommess kontra ismu stess. Kontra ismu stess. Għalhekk meta fl-ittra lill-Ebrej jitkellem dwar Ġesu il-Messija tagħna, issa nisimgħu x'jgħid dwar Ġesu fil-kapitlu 1 vers 9 fejn Alla jgħidu int ħabbejt il-ġustizzja u batt il-ħażen. Għalhekk Alla tiegħek denek biż-żejt tal-ferħ aktar misħabek. Għaliex Alla għandu għaxqa kbira b'Ġesu Kristu? Ġesu Kristu bad il-ħażen daqskemm ħabb ukoll it-tajjeb. Il-fatt li Ġesu ġie fostna u ġabilna s-salvazzjoni mingħand Alla ma jfissirx li l-għadab tal-Alla issa spiċċa. Le. Ġesu ġie minħabba l-għadab tal-Alla. Pawlu jgħid li jiena ma nistix mill-Evanġelu ta' Kristu,
il-għaliex u għal-qawwa tal-Alla s-salvazzjoni ta' kull min jemmen, l-ewwel tal-Lud imbagħad tal-Grek. Għax fl-Evanġelju jidher il-mod kif Alla jirrikonċiljana miegħu nnifsu, kif Alla jagħmilna sewwa qudiemu, kif Alla jiddikjarana ġusti qudiemu. Minn fidi għal fidi. Nibdew bil-fidi, inkomplu bil-fidi, nispiċċaw bil-fidi. Bħalma miktub il-ġust jgħix bil-fidi. Għaliex hemm bżonnu dal-Evanġelju? Għaliex hemm bżonn li ħana nkunu magħmulin sewwa mal-Alla? Għax l-għadab tal-Alla jidher mis-sema kontra kull ħażen u deni tal-bnedmin. Il-fatt li Alla huwa m'għaddab kontra d-dnub waslu biex jieħu azzjoni kontrih. U x'kien dik l-azzjoni famuża tiegħu? Il-fatt li bad Salvatur biex jeħlisna minn dak l-għadab tiegħu. Kull fejn marru l-apostli u xandru l-Evanġelu fuq il-kmand ta' Kristu dejjem semmew jew implikaw li Alla huwa kontra l-midinbin, frattant fl-imħabba kbira tiegħu wkoll biex ma jkunux ikkonsmati mill-għadab tiegħu, u ċoħe biex ma jkunux ikkastigati fl-infern għall-eternità, Alla ħa passi, ħa l-inizjattiva biex jeħlisna minn dak l-għadab. Per eżempju, l-Apostlu Pawlu meta priedka f'Ateni isemmi kif fil-żminijiet antiki Alla ħalla l-ġnus jimxu fit-triqathom, però żminijiet ta' din l-ignoranza Alla għajneħ għalihom. Immissa qed jordna lill-bnedmin kollha kullumkien biex jintbu. Għaliex ifissa jum li fih se jagħmel ġudizzju mill-bnedmin kollha. Inkluż int. Għamel ġudizzju mill-bnedmin kollha. U ta' dan ta' evidenza lil kulħadd billi qajjem il-libnu minn bell imwiet. Għandna prova storika li Alla huwa mhux biss involut imma huwa attiv immensament biex jeqret id-dnub. Għax id-dnub mhux biss idejqu imma jistmerru u ma jistax għalih, huwa antagonist etern tad-dnub. U kif nistgħu neħilsu mill-għadab tal-Alla? Billi aħna nirrikorru għand ibnu Ġesu Kristu. Il-salvazzjoni tal-Messija tagħna hija salvazzjoni mill-għadab tal-Alla. Kultant nitkellmu biex ma tmux l-infern. Jew jeħlisna mix-xitan, huma kollha korretti u kollha tajbin. Però ultimament il-Ġesu Kristu mod li lilna minn Alla nnifsu jeħlisna mill-għadab ta' Alla. Ruman 5. Pawlu jispjega u jgħid illi aktar u aktar mela billi aħna ġustifikati b'demmu, ġifi Alla l-imħallef tagħna ataħħa is-sentenza. U qal il-liberati. Notkom bħala ġusti. Il-dawk kollha li jafdaw fi Kristu. La darba huwa hekk, aktar u aktar se nkunu salvati mill-għadab permezz tiegħu. Permezz ta' Ġesu. Għax jekk meta konna dewwa konna rikonċiljati mal-Alla bil-mewt ta' ibnu. Aktar u aktar. Billi aħna rikonċiljati se nkunu salvati bil-ħajja tiegħu. U ċoħe l-appuntament, il-kol kemm aħna għandna, li għad nidru qudiem Alla biex nagħtu kont ta' nfusna. U għal dawk illi ma jkunux imlibsa bil-perfezzjoni ta' Kristu ma jkun hemm għalihom xejn ħlief għadab mingħand Alla. Min għandu liben għandu l-ħajja imma mimma jemmiex f'liben. L-għadab tal-Alla jew ir-rabja tal-Alla tibqa' tagħmmar fuqu. Ġwann 3 vers 36. Min ma jobdix jew ma jemminx fil-liben l-għadab tal-Alla jibqa' jagħmmar fuqu. Tgħidli forsi ma jemminx inħossu tal-għadab. Kif inhu Alla dispjaċut biha, kif inhu kontrija. Imma mekijiet. Għalhekk għandna bżonn l-Iskrittura. Għax l-Iskrittura hija rivelazzjoni mingħand Alla. Tgħidilna affarijiet li aħna b'moħħna jew bl-intelligenza tagħna maħniex kapaċi naslu. Kieku kapaċi naslu, Alla ma kienx ħajju l-intrigu li qed tagħtina l-Iskrittura mazza. Ma l-Iskrittura mazza għalhekk qiegħda biex twissina u tarrafna ħwejjeġ li bil-erf tagħna ma naslux biex
narfuhom. U għalhekk l-għada b'Alla hija realtà bħalissa naqralkom Rumani 1 vers 18, rabja t'Alla qed tkun irrivelata mis-sema, qed tkun murija mis-sema kontra kull impjetà u inġustizzja tal-bnedmin li jissopprimu l-verità fl-inġustizzja. Din hija l-xilja, din hija l-akkuża t'Alla kontrina l-koll, kontra l-umanità. Illi qegħdin nissopprimu, qegħdin inniżlu l-isfel, xi ħaġa li hija ovvja. L-eżempju li ħobb inġib jiena hija tifel li qiegħed fl-ilma baħar għandu dal-ballun u qed jipprova jozzu l-isfel biex ma jibqax jidher. Dak il-ballun minnu nnifsu irid jitla' fuq. Aħna qegħdin bħala midinbin nissopprimu l-verità t'Alla fl-inġustizzja. Il-fatt li ma nimxux skont ir-rieda morali t'Alla, jiġifieri l-10 mandamenti niġu naqumu minnhom. Qegħdin il-verità dwar Alla qegħdin naħbuha, però ma tistax tinħeba. Bħalma ballun appena titla' idek minn fuq ħajjeġa jispara l fuq. U l-bniedem jitlef ir-raġuni, jitlef il-loġika, il għaliex jaf li jekk iħares madwaru il-ħolqien xi ħadd tagħmlu. U fatti dak huwa l-argument kollu tal-Apostlu Pawlu. Il-ħwejx li ma jidrux tiegħu, is-seta eterna tiegħu, id-divinità billi kienu sa mill-bidu tal-ħolqien tad-dinja magħrufin mill-ħwejx li saru. Jidru ċari għalhekk m'għandhom skuża. Ħadd ma jista' jgħid il-Alla ma kontx naf bik. Mhux talli ma jfux bih, ma talli tant għamew li nfushom bid-dnub tagħhom stess id-dnub jagħmik. Id-dnub ma jħellikx ir-raġuna. Għawek jedina li huma bla skuża, għax meta għarfu l-Alla ma glorifikawx bħala Alla. Mela r-rabja t'Alla hija realtà bħalissa imma se tkun murija fil-illa kollha tagħha fl-aħħar jum. Fjum il-ġudizzju. Rivelazzjoni 19 vers 5 qed titkellem dwar Ġesu li mħallef tal-bnedmin kollha u jgħid li minn fommu ħirġa xapla misnuna. Sabiex bija jolqot il-ġnus u se jgvernhom b'virga tal-ħadid u jisimgħu dal-lingwaġġ issa. U se jaffeċ il-masar tal-imbit tal-għadab furjuż t'Alla. Ma nafx kif jista' lingwa umana tmur oltre minn hekk. Jekk ma jimpressjonakx dat diskors, jaffeċ il-masar tal-imbit tal-għadab furjuż t'Alla. Alla qed iwissina bħalissa bl-għadab tiegħu rivelat mis-sema fostna l-koll. Ejju nieħduh il-messaġġ tal-coronavirus u kwalunkwe marti ieħor li tfaċċa u mar. Alla qed jgħaddilna l-messaġġ kontinwu tiegħu. F'ċertu sens ir-rabja t'Alla hija turja kemm jimpurtah minna, kemm jimpurtah mill-bniedem. Illi ma ħalliniex għaddejjin mal-ħamla bħalli kieku mhux xejn. Il-kastigi t'Alla fl-aħħar mill-aħħar sakemm għadna fuq wiċċ l-art huma ħniena. Jekk għandek raġel ta' familja, tajjeb, u għandu tfal mqarbin u tosti u arditi u arroganti u diżubbidjenti, tajjeb, meta jagħmel xenata fid-dar jkun qed juri dak it-tfal illi jimpurtah minnhom. U hekk hu Alla tagħna narġa' ngħid bil-mod perfett tiegħu. Ġesu wissa matul il-ministeru tiegħu, għadu jwissi sal-lum permezz tal-predikaturi tiegħu illi dawk illi allura iwarbu lilu bħala s-salvatur tagħna mill-għadab t'Alla ma jkun fadal xejn għalihom ħlief ġudizzju. Fi Ġwanni 8 vers 23 Ġesu qed jitkellem ma' nies, ħafna drabi tkellem ma' nies li opponewh u argumentaw miegħu u hekk jgħidilhom intom minn hawn isfel, jien minn fuq.
Intom minn id-dinja, jien minix minn id-dinja, għalhekk għattilkom. Illi tmutu fid-dnubietkom, għax jekk ma temnux li jiena hu, tmutu fid-dnubietkom. L-ar traċedja li wieħed jista' jiġrilu, illi jmut fid-dnubietu, imut bid-dnubietu mhumiex maħfura. Ġesu jwissi. U l-apostli tiegħu xejn inqas. L-apostlu Pawlu pereżempju, fir-Rumani 2 vers 8 jgħid li l-dawk li jmieru tajjeb Alla qed joffri t-tama tiegħu lill-bnedmin. Qed joffri l-maħfra tiegħu. Qed joffri mod biex aħna nkunu rikonċiljati miegħu. Però l-dawk li jibqgħu jmieru ma jobdux il-verità iżda jobdu l-ħażen għalihom se jkun hemm illa u għadab. Nikatu dwejjaq fuq kull ruħ ta' bniedem li għamel ħażen tal-lud l-ewwel imbagħad ukoll tal-Grieg. U jkompli jgħid ukoll li jkun hemm barka slim u immortalità għal dawk li jobduh il-Alla. L-aħwa aħna maħniex autonomi, maħniex maħluqin biex ngħixu għalina. Neħtieġuh il-Alla u jeħtieġ li nonorawh aktar u aktar meta hu għamilha possibbli għalina biex naħarbu mill-għadab tiegħu. Pawlu Tessalonikin, grupp ta' Kristjani fi żmienu meta kitbilhom l-ewwel ittra lilhom qalilhom li huma stess jgħidu fuqna x'daħla kellna fostkom kif dortu lejn Alla mill-idoli biex taqdu l-Alla ħaj u veru. U biex tistennew mis-sema l-ibnu li hu qajmu bell-imwiet Ġesu li jeħlisna minn xiex mill-għadab li ġej. Jeħlisna mill-għadab li ġej. Kemm għandna u kemm ikollna appuntamenti għand it-tabib u għand in-notar u sebaħ u dalame u se niġru l-awlin biex naqdu l-appuntament u l-faċenti tagħna. Però għandna l-appuntament li jeħtieġ li nżommu quddiem għajnejna illi rridu nidru quddiem Alla. Profeta Amos jgħid preparaw biex tiltaqgħu ma' Alla tagħkom. Għaliex jekk ma nkunux meħlusin mill-għadab li ġej, ċertament Alla kif qal Naħum jivvindika ruħu. Fġieħ il-dusija u l-ġustizzja tiegħu Alla ma jistax ma jkunx ġust. Ma jistax. Ikun ċeda il-glorja tiegħu bħala Alla. Mhux vera. Il-għadab tiegħu jintwera f'did-dinja regolarment, imma wkoll katastrofikament nistgħu nsemmu kif Alla qarra id-dinja b'dulluvju globali għaliex l-infidili jinnegaw, jiġħdu illi kien hawn dulluvju illi Alla eret il-bnedmin tad-dinja kollha ħlift minn persuni. Għaliex? Għax mhux lesti li jieħdu dik it-twissija. Mhumiex lesti. Il-bnedmin tibqa' jaffeċ. Imma wkoll Alla eret il-Sodoma u Gomorra, ikkastiga l-Eġittu fi żmien Mosè. U ġudizzji oħra impressjonanti u werja fuq ġnus, gruppi u anke individwi li Alla juri l-għadab tiegħu kontra tagħhom. Kif għandu jaffettwana dan it-tarif dwar il-korla tal-Alla? Kif għandi nħossni? X'azzjoni għandi nieħu? Dan huwa importanti. Jekk aħna nafu kif inhu Alla bil-fidi, qegħdin nilqgħu x-xhieda tiegħu fl-Iskrittura. Alla huwa l-aħjar wieħed biex jiddeskrivina lilu nnifsu. U allura jiena x'se nagħmel issa? Issa li naf li Alla huwa Alla ta' għadab li ma bħalu. L-għonnet, qalbi għandha tkun impressjonata bil-mibeda tal-Alla kontra d-dnub. Ħafna drabi aħna, jew anke tisma' nies oħra, għandna ħabta nħarsu li d-dnub bħalli kieku mhux xejn gravi. Hija azzjoni skużabbli, ma mhux kulħadd bniedem. Kulħadd jiżbalja. Dak it-tip ta' attitudni laissez-faire tajjeb illi tista' tagħmel ħaġa u qed tara kif ma ġara xejn. Qed tifhem. U meta nafu li l-għadab tal-Alla huwa rrivelat mis-sema. Hawnhekk mill-ewwel il-qalb tagħna idu nidħlu fuq xritna u nifhmu kemm ta' bilħaq Alla jobodu u jiddetesta d-dnub. Aħna nċekknuh
nsejħulu bismijiet oħra, psikoloġija moderna, vera, ġufija, debbolizza, fenna fiera, titwieled bih. Niskużawh, niċċajtaw dwaru. Frattant aktar ma nirriflettu dwar il-rabja talla kontrih u kif għad jivvindika kull ħażen, aħna nfusna nibdew biex nistmerru l-emejjel ħżiena tagħna ukoll. L-għadab Talla huwa inċentiv ukoll biex fina titqanqal il-biża' Talla. Biża' Talla ġifier mhux li nkunu imwerwrin minnu bħalli kieku aħna l-sira servili. Imma il-biża' Talla hija li r-rispett u il-dekor, il-ġieħ li Alla messu jirċievi minn għandna għax nafu li huwa Alla l-kbir, is-Sultan tas-Slaten u Sid is-Sidien. Il-mibeda qalila Talla li d-dnub hija parti neċessarja mill-imħabba tiegħu lejna. Huwa mod kif Alla sakemm għadna hawnhekk. Għax huwa maqtuħ għal bnedmin li mutu darba biss, imma wara dan imbagħad isir il-ġudizzju. Ebda tieni ċans, ebda opportunità oħra u ebda universalizmu. Mhux veru li kulħadd ħajsalva, mhux veru. Xi wħud ħajsalvaw, oħrajn le. U l-opportunità hija issa. Illum huwa jum is-salvazzjoni. Din il-rabja Talla kontra d-dnub ejjew inħalluha timmotivana biex aħna l-Alla nagħtuh il-ġieħ li jistħoqlu, l-ubbidjenza illi jitjaw u għandha tkun tiegħu. Saħansitra dan l-attribut kważi minsi fil-ġurnata tal-lum Talla, l-għadab tiegħu, immisna nimitawh. Immisna aħna wkoll nitalmu kif nirrabjaw kontra d-dnub. L-ewwel ħaġa fina nfusna, meta naf fina nfusna. Imma wkoll jekk inti tisma' xi ħadd jidaj, tista' tibqa' passiv bħalli kieku mu qed jiġri xejn. Vera għax jien ngħid għalija. Meta qed jikkalpestaw li sem ħadd Talla. Għandna nimitawh. U dan nagħmluh l-aħjar meta ġenwinament u onestament inħossu għali u dieqa minħabba l-ħażen. Jekk il-ħażen ma jinkwetaniex, qed tifhem u fl-aħħar mill-aħħar mhux jiem qed nagħmlu dak. Qed tifhem? Ħalli kulħadd ifisser illi ftit li xejn qed tifhem dwar il-għadab Talla. L-Apostlu Pawlu meta darba kien qiegħed jgħaddi l-Vanġelu l-wieħed prokonslu, gvernatur ta' Ċipru, Sergiu Pawlu, li sot insaf fl-Atti 13. U dan Sergiu Pawlu kellu magician miegħu, illi mbagħad beda jtellef il-Pawlu biex ma jkomplix jitkellem li ma jmux jemmen liħor, tifhem? U Pawlu dar fuq u mimli bl-Ispiritu Santu għallu jabbin ix-xitan. Jew wieħed li topponi kull verità. Min tista' tieqaf topponi il-modi ġusti Talla, u għalhekk issa inti se tkun għami għal xi żmien. Pawlu bil-awtorità apostolika tiegħu għamih biex forsi jiġi f'sensieħ illi mhux sewwa topponi l-verità Talla. Mhux sewwa. Ukoll meta nimmeditaw fuq l-għadab Talla, ċertament se nkunu meraviljati kif Sidna Ġesu Kristu tabba bl-għadab Talla minħabba l-ħażen tagħna. Vera? Sabiex nkunu salvati. Rumani 3, vers 25, Pawlu jispjega jilna jekkara. Jgħid li Alla għedu lil Kristu biex ikun bħala il-mezz tal-maħfra tad-dnubietna permezz tal-fidi f'demmu. Biex juri l-ġustizzja tiegħu għal-maħfra tad-dnubiet ta' qabel fi żmien is-sabar Talla, biex juri ngħid jien il-ġustizzja tiegħu fi żmien tissa biex ikun ġust u jiġġustifika lil min jemmen f'Ġesu. Qabel ma aħna nemmnu f'Ġesu
il-ħtijiet tagħna għadhom fuqna u allura ma nistgħu nippretendu li nirċievu xejn mingħand Alla li f'ġudizzju u l-għadab tiegħu. Mingħajr dan l-isfond iswed ta' għadab minħabba l-istat midneb tagħna, l-Evanġelju ma jfisser xejn. L-Evanġelju huwa titwiba twila. Xi ħaġa boring. U n-nies hekk isibuh l-Evanġelju għaliex għax ma jafux parti waħda minn mija tal-ħtija tagħhom quddiem Alla. Għax kieku b'urġenza il-bniedem jirrikorri lejn is-salib ta' Kristu. Araw x'qal R.C. Sproul, wieħed teologu li llum m'għadux magħna. Jekk qatt kien hemm wieħed li seta' ġustament jilmenta m'Alla b'inġustizzja kontrih, kien propjament Ġesu. U l-uniku bniedem innoċenti li qatt kien ikkastigat minn Alla. Jekk niskandalizzaw ruħna bl-għada b'Alla, ħallit nixfu bis-salib. Hawn messu l-iskantament tagħna jkun iffukat. Jekk għandna raġun nipprotestaw dwar inġustizzja morali, ħatkun ta' bilħaq il-Golgota. Sproul qed jgħidilna, taf xi mistna nagħmlu? Flok ma qogħdu ngħidu għaliex Alla jħall il-mart u l-arar u t-terremoti u t-tsunamis u dal-affarijiet kollha. Mesta nibdew nirraġunaw għaliex Alla ma jibgħatx aktar minn dak l-affarijiet. Mhux jelli minnhom, kelli minnhom ħansofru ħsara irreparabbli. Għax ngħidu, din ngħixu f'ġenna tal-art hawnhekk, bomba, ma jonqosna xejn. Nibqgħu għaddejjin kif aħna. Alla qed isemmalna bl-għadab tiegħu il-qampina tal-allarm kull darba. Akkost li xabbana, jibqa' jsemmaħħilna. Għax Ġesu qal jekk intom tmutu fid-dnubietkom, jekk ma temnux li tmutu fid-dnubietkom. U dik hija traċedja vera. Dik hija mhux għax għaddej virus l-ewwel fid-dinja. Ejjew nieħdu l-messaġġ mingħand Alla. Dak huwa l-għadab tiegħu ċertament. Il għaliex kull ħaġa ħażina, kull deni, kull mart, kull diżastru naturali huwa finalment huwa konsegwenza tad-dnub tagħna. Ebda raġuni oħra. Hemm kawżi sekondarji m'hemmx dubju. Imma finalment il-qagħda preżenti tagħna fuq dal-globu hija propjament li aħna tradituri t'Alla. U Alla flok ma telaqna fir-rovina irid jirrekkjamana. Kif? Irid ovvjament, allura jibgħatilna twissijiet. Irid iqanqalna. Irid għajjimna minn nas spiritwali. Jew qar minn hekk mill-mewt spiritwali li ninsabu fiha. U għalhekk meta xi ħadd lest li jikkritika lil Alla u jgħidlu mhux sew li inti tkun m'għaddab magħna l-bnedmin. Mhux aħjar ngħidu lil Alla mulej, inti ġust. Però darba minnhom ma kont ġust. Meta kastigajt lil Ġesu ta' Nazaret, meta kien innoċenti. U dak għandu jkun l-iskantament tagħna. Hemm għandha tkun il-fokus tagħna. Ġesu illi kien moti għalina u Ġesu ħal kastik volontarjament għan-nom tagħna biex aħna ninħelsu mill-għadab tagħna. Għalina Kristjani m'għandniex għalfejn nitwerru mir-rabja tagħna. Il-għaliex għalkemm darba konna bħal bqija tal-bnedmin u li il-għadab, Efesin 2 vers 3, Pawliet aħna konna bħalhom il-koll u liet il-għadab. U liet id-diżubbidjenza. Imma Alla issa wera l-ħnija tiegħu magħna. Wassalna biex aħna naqbdu mas-salib. Biex aħna il-Ġesu Kristu inżommuh bħala l-uniku tama
għażmien u l-eternità. U allura l-istess Apostlu Pawlu mbagħad jgħidilna li Alla ma ħatarniex għall-għadab. Alla ma għażilniex bħala reċipjenti tal-għadab tiegħu, imma biex niksbu s-salvazzjoni permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. L-ewwel Tessalonikin 5 vers 9. Dikjarazzjoni sabiħa immensament. Maħniex magħżulin għall-għadab, imma biex niksbu s-salvazzjoni. U finalment l-aħwa. Aħna li issa nafu. Da il-modija Alla mal l-bnedmin, Alla għal-blata emilu għadġust, traqatu ma perfetti. Jekk huwa ma'addab għandu raġun ikun ma'addab. Għandu raġun. Frattant, da kollu għandu jimmotivana issa l-evanġelizmu x'vera. Għaliex din ir-rabja Alla mhijiex finta. Mhijiex l-idea tal-awturi tal-Bibja. Aħna nemmnu l-Bibja ispirata minn Alla. Alla nebbaħa, Alla tajilna perfetta biex tkun fanala riġlejna u dawl għal-modja tagħna. Ekku ma l-affarijiet. Kif tispjegom l-Iskrittura, ekku ma l-affarijiet. U allura jekk ta' bilħaq Alla huwa ma'addab għal-midinbin, ejja nfittxu li neħelsuhom. Vera? Kulħadd bil-mod tiegħu. Kulħadd bil-abilità tiegħu. Forsi l-abilità tiegħek mhix daqs ta' ħadd ieħor. Imma il-kol kemm aħna Pawlu jgħid la darba nafu x'inhi l-biża' tal-mulej ejja nfittxu nipperswadu lin-nies. Ma ġi nkunu egoisti. Għassibna l-ħobs aħna ma ngħidux li ħadd ieħor fejn jista' ukoll jiekol u wkoll. Jekk hemm rimedju għal xi marda ma jistax inżommu għaliha nnifsi, irrid ukoll ngħid lil ħadd ieħor. Hekk għamel Ġwanni il-Battista. Ġwan il-Battista bħal bqija tal-profeti, bl-Ingliż ngħidu outspoken. Ma kienx tip ta' bniedem u laqqas għandna nkunu aħna li noqogħdu nduru mal-lewża u nippruvaw npenġuha sabiħ meta hija kera. U qas impenġuha dritta meta hija mawġa. Ngħiduha kif inhi. Di xi ħaġa li tiġrilek. Aktar ma inti issir mitla tal-Iskrittura mqazza u tkun għażiż għalik, aktar l-abjad tajdu abjad u l-iswed tajdu iswed. Mhux kif jagħmlu l-politiċi. Illi saqsejtek mistoqsija u ħaddu mid-dulli mal-lewża, tini risposta ċara. Ġwanni l-Battista hekk tkellem man-nies u hekk għandna nitkellmu aħna. Meta ra ħafna mill-Fariżej u mis-Saduqin ġejjin għall-magħmudija tiegħu qalilhom ja nisel il-lifat. Rrid iġibhom konxi tal-istat mitluf tagħhom, vera? Ja nisel il-lifat, min wissiekom biex taħarbu mill-għadab li ġej? Għad nisimgħuha. Il-kwistjoni kollha għal Ġwan il-Battista kienet aħna qegħdin ipperikolati, diġà nisabu taħt l-għadab tagħna, tajjeb, u jekk imutu fit-tnubietna, kif ħanaħarbu mill-għadab li ġej? Għamlu mela frott li jistħoq l-indiema u taħsbux biex tgħidu fi konfużkom bħala missierna għandna l-Abraham għax ngħidilkom Alla kapaċi minn dal-ġebel għajjem uliet l-Abraham. Ħafna nies huma kburin għax twildu kattoliċi jew twildu evanġeliċi u m'hemm bżonn tagħmel xejn. Vera? L-ar ingann li wieħed jista' isofri minnu. Leħfef mod biex tispeċċa fl-infern tagħmel xejn. Tagħmel xejn. Però Ġwanni għaraf il-dawn nies resqu leħ biex jisimgħuh, però il-motiv tagħhom kien ħażin. Resqu biex jikkritikaw għalhekk qallhom min wissiekom biex taħarbu mill-għadab li ġej. Iridu nersqu lejn Ġesu Kristu. U nersqu konxi, mhux ħaninsew l-ħadd ieħor issa l-mument. Id-dinja ħażina ċertament. Imma xi ngħid għaliha nnifsi. Biex jiena nagħmel ġid fid-dinja u nkun utli għan issa madwari, irrid nibda minn innifsi. Ħankun jien rikonċiljat malla. Ħankun meħlus mill-għadab talla biex imbagħad iva motivat mill-imħabba u kumpassjoni li ħadd ieħor nkun nista' ngħidilhom ukoll kif huma jistgħu jeħilsu mill-għadab li ġej. Amen.